Mara mis-Siġġiewi qalet li żewġha ġie mwissi mis-superjuri tiegħu tal minħabba s-servizz tal-Arriva wasal tard tax-xogħol. Mela jitlaq fis-6:45 filgħodu biex jilħaq tas-6:10 jasal ix-xogħol fl-10 l-biera. Ma jistax ikun jasal 3 sigħat tard il-lokalità ħalfar u jibda fis-7. Dana fuq ix-xogħol miegħdet ukoll għax qed jasal tard kuljum. Plus li jumeddet qed jinqatalu anke kull xahar il-flus mill-paga. Studenta miż-Żejtun qalet il-One News li kellha taqla lill-ġenituri tagħha biex waslet l-iskola fil-ħin. Jiena ħriġt il-venda nistenna tal-linja fis-7:30 ta' filgħodu fejn kienet il-venda l-qaddima taż-Żejtun. Saru 8:30 u tal-linja laqqas waħda m'għaddiet. U mbagħad kelli nċempel il-ġenituri tiegħi biex jiġu jwasslu lili u l-ħbieb tiegħi għax fid-disa kellna nibdew. Spiċċajt fil-11:30 mill-iskola. U dob nistenna biex naqbad tal-linja sija oħra. Mara Mix-Xewkija Għawdex li taħdem fl-isptar Mater Dei irrakkontat il-problemi kbar li qed tiffaċċja biex mill-isptar ta' Sallura ċirkewwa ħallit tmur lura d-dar. Hija qalet li qed tieħu mal-4 sigħat sa ma tasal lura Għawdex. Sa dan it-tant fuq il-paġna tiegħu fuq Facebook id-deputat nazzjonalista Jeffrey Policino Orlando qal l-ewwel pass għandu jkun naċċettaw li teżisti problema fil-qasam ta' trasport pubbliku. Jgħid li ħafna nies qed ikollhom jirrikorru għal vetturi privati tagħhom minħabba li mhux qed jafdaw lill-Arriva biex jaslu fil-ħin fid-destinazzjoni tagħhom. Jeħtieġ li għal din is-sitwazzjoni xi ħadd jerfa' r-responsabilità ixammar il-kmiem u jagħmel xi ħaġa biex titranġa s-sitwazzjoni, jgħid Jeffrey Policino Orlando.